Il-qatt f'pajjiżna fix-xahar ta' Novembru reġa' naqas u issa jinsab taħt 3,000, dan skont statistika uffiċjali maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Fil-fatt f'Novembru n-numru ta' nies qiegħda kien ta' 2898 persuna. Dan ifisser 216 persuna inqas mix-xahar ta' Ottubru. Il-qatt ilu jonqos mix-xahar ta' Ġunju wara li kienet faqqet il-pandemija. Dan ifisser li għas-sitt xahar konsekuttiv naqas il-qatt. Fil-waqt li f'Mejju l-ammont ta' nies jirreġistraw kien ta' 4,409, sal-aħħar ta' Novembru n-numru ta' dawk ifittxu xogħol naqas b'aktar minn 1,500 persuna. F'Ġunju wara li l-Prim Ministru Robert Abela kien ħabbar il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika, il-qatt kien diġà niżel bi kważi 140 persuna. F'Lulju bit-tneħħija ta' restrizzjonijiet fuq is-settur turistiku l-qatt niżel bi kważi 290. Dan fil-waqt li f'Awwissu reġa' naqas il-qatt bi ftit aktar minn 300 persuna. F'Ottubru wkoll għal 5 xahar konsekuttiv Malta kellha l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro. Intant fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela remarka li għall-ewwel darba waqt il-pandemija il-qatt f'pajjiżna naqas taħt 3,000. Saħaq li l-politika tal-Gvern qed tkompli tagħmel id-differenza f'ħajjet in-nies.